nifqaw inkantaw flimkien o Ġesu tal-akbar ħniena. O Ġesu tal-akbar ħniena, isma' talbi kun ħannin, b'soba kbira qalbi mnikta, għal dnubiti wiskefrin. Ħena lija, o Ġesu, żgur qatt ma nżid, iżda nħobbok b'qalbi kollha, ħajti kollha jien għandik. Kif aħna bil-wieqfa nisimgħu l-kelma tal-Alla li se takkumpanjana llum. Qari mill-Evanġelju ta' San Luqa. Kienet riesqa il-festa tal-Għażmi, jiġifieri lejt. Il-qassisin il-kbar u l-kittieba billi kienu jibżgħu mill-poplu bdew ifittxu l-mod kif joqtlu lil Ġesu. Imma x-xitan daħal f'Ġuda jgħidulu l-Iskarjota li kien wieħed mit-tnax. U dan mar jiftijem mal-qassisin il-kbar u l-uffiċjali tat-Tempju dwar il-mod kif jagħtihom lil Ġesu f'idejhom. Huma ferħu ħafna u ftehmu miegħu li jagħtuh xi flus. U hu tawhom kelmtu u beda jara jsibx okkażjoni tajba biex jagħtihom lil Ġesu f'idejhom bil-moħħbi tal-poplu. U wasal jum l-Għażmi, il-jum li fih kien ikollhom jissagrifikaw il-ħaruf tal-għejd. Ġesu bat lil Pietru u l-Ġwanni u qalilhom: morru ħejjulna l-ikla tal-għejd ħalli niklu l-ħaruf. Fejn tridna nħejju staqsewh? Araw qalilhom: intom u deħlin il-belt jiltaqa' magħkom raġel iġorġarra ilma, morru warajh sa ġod-dar fejn jidħol. U għejdu lil sid dik id-dar għallek li mallem fejn hi l-kamra tal-ikla li fija jista' jiekol l-ikla tal-għejd mad-dixxipli tiegħu. U dak jurikom kamra kbira fuq, mamra b'kollox, ħejju hemmhekk. Marru u sabu kollox kif kien qalilhom u ħejjew l-ikla tal-għejd. Meta sar il-ħin qatt fuq il-mejda flimkien mal-Apostli u Ġesu qalilhom: kelli xewqa kbira li nagħmel din l-ikla tal-għejd magħkom qabel ma nbagħti. Għaliex ngħidilkom din l-ikla m'iniex se nagħmilha iżjed sa ma tkun seħħet għal kollox fis-saltna ta' Alla. Hu qabad kalċi, ratt il-ħajr u qal: ħudu dan il-kalċi waqsmuh bejnietkom. Għaliex ngħidilkom minn issa l-qudiem ma nixrobx iżjed mill-frott tad-dilja sa ma tiġi s-saltna ta' Alla. Imbagħad ħal ħobs, ratt il-ħajr, qasmu, newwilulhom u qal: dan hu ġismi li jingħata għalikom, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Hekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi u qal: dan il-kalċi huwa l-patt il-ġdid b'demmi, id-demm li jixxerret għalikom. Imma araw id dak li se jitradini qiegħda miegħi fuq il-mejda. Għax tassew li bin il-bniedem imur kif hemm maqtuh, imma ħażin għalih dak il-bniedem li jitradih. Huma għalhekk bdew jistaqsu lil xulxejn min minnhom kien se jagħmel dan. Imbagħad qal lil Xmon: Xmon, nara, ix-xitan li tkun fideh biex jgħaddikom mill-arbir bħal qamħ, imma jien tlabt għalik biex il-fidi tiegħek ma tiġix nieqsa. Inti mbagħad meta terġa' lura s-sewwa wettaq lil ħutek. Qallu Xmon: mulej, jien lest li miegħek niġi saħansitra l-ħabs, lest li nieħu l-mewt ukoll. Imma Ġesu qallu: ngħidlek Pietru li llum qabel ma jidden is-serduq tkun ċħadd tal-3 darbiet li inti tafni.
il-kelma tal-mulej. Tifħil lilek Kristu. Għodu bil-qiegħda. Hekk l-ewwel nett il-bieraħ żgarrajt fil-ħin, domt iż-żejjed, allura llum indumu inqas. Grazzi li qegħdin hawn minkejja x-xita. Imberkinu lesti. Mhux minni imma minn xi ħadd ikbar minni, xi ħadd il fuq minni. Mela l-bieraħ indunajna illi aħna qudiem is-salib nitgerxu u nitwerwru. Qudiem id-tbatija nirribellaw. Kif għamel xmum minn Ċirene. Id-tbatija nġorruha bi-sforz. Id-tbatija nġorruha mhux għax irridu, mhux għax nixtiequ, imma kemm jista' jkun irridu nevitawha, irridu nifrankawha fil-ħajja tagħna. Il-bieraħ indunajna illi aħna kultant jiġrilna bħal Barabba. Ma nafux minn aħna. Li ma tkunx taf minnu missierek Barabba, edna l-bieraħ li Barabba jfisser iben il-missier għax ma jafx minnu missieru. Tiġrilna kull darba li aħna nidħlu fi kriżi ma nfusna, kull darba li ma nħossunix f'postna fil-ġrajja li nkunu għaddejjin minna. Kull darba li l-ġrajja li tiġrilna fil-ħajja jekk tkunx relazzjoni mar-raġel jew mal-mara, jekk tkunx relazzjoni ma' tfal, jekk tkunx relazzjoni ma' ħutna jew mal-ġenituri, jekk tkunx relazzjoni fuq ix-xogħol, jekk tkun xi marda, xi problema, xi salejb li ma nkunux nistennew u nħossuna kważi kważi illi waqgħet sajjetta fuqna. Ġrat xi ħaġa li ma tħallinix bħalma konna l-bieraħ jew qabel il-bieraħ. Bħalma ġralu Barabba. Ma kienx jaf min hu, ma kienx jaf l-identità tiegħu. Aħna wkoll bħal nisa ta' Ġerusalemm ħafna drabi jiġrilna li ninkwetaw mod speċjali minn għandu tfal adolescenti u ikbar. Ninkwetaw fuq it-tfal imma mhux biss anki minn għandu tfal żgħar jinkwieta. X'futur ġej fuq dawn it-tfal, fuq dawn uliedna. Mod speċjali meta nħarsu jew nisimgħu l-aħbarijiet u nindunaw li fid-dinja donnu kollox inċert. Donnu fejn qabel kollox kien ċert madwarna issa inċertezza kbira, kbira, kbira. Inċertezza x'se jagħmlu dawk li huma potenti, dawk li huma f'saħħithom, x'se jagħmel Trump, x'se jagħmel Putin. Id-dinja donnu tiddependi mill kif iqumu filgħodu dawn in-nies. U aħna qisu pupi, qisu pupazzi, qisu pasturi illi jkollna noqogħdu għal kif ipoġġuna. Pan-nisa ta' Ġerusalemm. Aħna wkoll ninkwetaw. Kultant aħna wkoll nħossuna fi kriżi ta' identità, imma fejn tidħol b'mod speċjali l-idea ta' nfusna. Imma jien okej jew m'iniex okej. Kemm nistaqsuha dejn, forsi mhux direttament, imma fil-mod ta' kif naġixxu u fil-mod ta' kif nistennew risposti mingħand l-oħrajn, mingħand ħaddieħor. Hekk ħafna domandi li nagħmlu, hekk l-oħrajn kif jarawna, hekk l-istennija li niġu approvati fejn fin fuq is-social platforms meta nagħmlu xi ħaġa. Jew l-istennija li jkollna feedback pożittiv minn dawk ta' madwarna. L-istennija kultant li jitfall tagħna jgħidulna iwa okej, iwa inti mxejt ma nasew, iwa inti l-istennija kontinwa li nkunu approvati. Bħalma jiġrilhom iż-żewġ ħallelin illi jgħixu maħrubejn, il-ħallil jgħix dejjem maħrub. Il-ħallil jgħix fid-dlam, il-ħallil jgħix fil-moħbi. Il-ħallil ma jridx jidher, il-ħallil kważi kważi jibża minnu nnifsu, jistħi minnu nnifsu fid-dier, fid-dawl. U jrid kontinwament b'xi mod ikun approvat. Dawn kollha spiċċaw quddiem Ġesu msallab. Interessanti ħafna xieku aħna jkollna nirriflettu u niflu sewwa il-passjoni ta' Ġesu. Ġesu fuq is-salib kif ħarisna lejh il-bieraħ nindunaw illi kollha kemm huma Barabba, Ġuda, saħansitra Ġuda. Issa naraw illum dawn kollha Barabba x'mun minn Ċirinew li ġar is-salib bħalma nġorru aħna, in-nisa ta' Ġerusalemm, iċ-ċenturjon,
kollha kemm huma, is-soldati, saħansitra s-soldati, aħfilhom għax ma jafux x'inhu ma jagħmlu. Dawn kollha taħt is-salib ġarbu esperjenza waħda. L-esperjenza tal-imħabba. Aħfrilhom għax ma jafux x'inhu ma jagħmlu. Ġesu jiskuża id-dnub ta' kull wieħed u kull waħda minna. U Ġesu jgħidu lill-missier, dawn imsieken jidimbu mhux għax huma ħżiena, imma għax ma jafux. Imma għax mhumiex huma. Imma għax qegħdin ifittxu xi ħaġa oħra. Għax jixtiequ xi ħaġa sabiħa, għax jixtiequ l-aħjar, l-isbaħ, il-veru, imma qegħdin ifittxuh b'mod żbaljat. Ġesu jiskużana quddiem il-missier. U kemm għandna bżonna dejn fil-ħajja. Kemm hawn ommijiet li għandhom bżonn ta' xi ħadd bħal Ġesu li jgħidilhom okej, għamilt kull ma stajt għal-ibnek għal-bintek. Kemm hawn missirijiet li jixtiequ huma wkoll jisimgħu minn Ġesu msallab, okej, inti provajt tagħmel kull ma tista' l-familja tiegħek, għall-mara tiegħek. Anki jekk mhux kollox ġie preċejs perfett. Kemm hawn minna li nħossuna ħatja minħabba diffikultajiet u problemi u Ġesu jgħidlek le okej, jiena nħobbok anki bid-dnub tiegħek, bid-djufija tiegħek. Kemm għandna bżonna llum din l-imħabba, bo speċjali fid-dinja li qed ngħixu fiha. U din l-imħabba nfittxuha, aħna nfittxuha kif għedna. Nfittxuha b'kull mod. Ħafna drabi aħna naġixxu biex insibu nfittxu lil min iħobbna, lil min iżjel bina. Mhux bil-fors bil-email silna, għax aħna ma mmersux biss bl-idejn, imma mmersu wkoll b'kelma, immersu wkoll b'ħarsa. Kultant ħarsa tagħmillek il-ġurnata jew tarraqlek il-ġurnata. Ħarsa ta' xi ħadd, imma x'ħares lejha bl-ikraħ, għax ħarset lejha bl-ikraħ. Kemm għandna bżonn l-imħabba. Dan hu l-iktar ġejt li għandna bżonn, l-iktar ikel li għandna bżonn, l-iktar ilbies, l-iktar ħwejjeġ li għandna bżonn. Dan hu l-iktar proprjetà li għandna bżonn, dan hu l-iktar oġġetti huma li minn huma li għandna bżonn, l-iktar approvazzjoni li għandna bżonn l-imħabba. U minn fejn se nġibuha l-imħabba? Mhux biżżejjed minn xulxejn, kemm nfittxuha minn xulxejn u kemm kultant insiru paljazza ta' xulxejn biex nakkwistaw l-imħabba, kemm inbigħu lilna nfusna biex nakkwistaw l-imħabba, kemm insiru prostituti aħna biex xi ħadd iħobbna, inħallsu biex xi ħadd iħobbna. Nħarsu b'kollox, b'kull mod. U Ġesu imsallab. Ġesu kurċifiss huwa il-prova tal-imħabba b'xejn għal kull wieħed u kull waħda minnha. Imma dan nafuh, aħna nafuh. Almenu qegħdin niftakruh il-lejla, qegħdin niftakruh. Imma kif nistgħu nagħmlu esperjenza tiegħu? Kif nista' jien dan li naf isir ħajja, isir emozzjonijiet? Jidħol fil-kantunieri kollha ta' ġismi, isir għażliet. X'differenza meta xi ħadd iħossu maħfur, totalment maħbub minn wieħed li miskejn kontinwament ifittex li jkun approvat. Ħafna mill-inkwiet, ħafna mill-problemi tagħna. Intom irriflettu ftit, ħarsu ftit lejn id-disturbi mentali li hawn fi żmienna li kull ma jmur jikbru. Ħarsu ftit lejn iż-żgħażagħ li jfittxu id-droga, li jfittxu x-xorb, li jfittxu anki li jieħdu gost bis-sess, bl-intimità tas-sess. X'ikunu jfittxu deep down, ħaġa waħda biss. Għejd li jien okej, għejd li jien ta' min iħobbni. Il-pjaċejr, il-gost, ħafna drabi marbut ma' xiex, għejd li jien ta' min iħobbni. Nixtieq li nħossni maħbub. Nixtieq li xi ħadd jgħid isma' int ta' min iħobbok. U dan hu Ġesu msallab. Imma kif nagħmlu din l-esperjenza? Ġesu jgħinna permezz ta' xiex. Permezz ta' din l-esperjenza li jagħmel mad-dixxipli tiegħu fil-lejl qabel ma bata, propju replate, ma lejt il-Vanġelu li għadna kif smajna li qrajna u xejn forsi konna għadna ma setteljajniex fil-bidu. Isemmi darbtejn lażmi lejt. Lażmi hija kelma li tirreferi għal ħobs sażmu, ħobs blaħmira li l-lut kienu jieklu biex jiċċelebraw lejt.
U lejt x'kien ifisser għall-Lot? Lejt għall-Lot ma kienx ifisser bħalma jfisser għalina, lejt għalina x'ifisser? Għalina jfisser iċ-ċelebrazzjoni tal-qawmin ta' Ġesu, ma l-Lot ma kienx ifisser hekk. Għall-Lot lejt kien ifisser il-memorjal, u nixtieq nagħmel underline taħt din il-kelma, il-memorjal kienu jgħidula zikkaron bil-ludi, anamnesi bil-Griek, mhux tifkira, memorjal bil-Malti, ta' xiex? Tal-missirijiet tagħhom li ħarġu mill-art tal-Eġittu u saru poplu. Mosè jitla fuq is-Sinaj, jirċievi l-kmandamenti ta' Alla. Mosè jmiss il-Baħar l-Aħmar u dan il-baħar jinqasam biex il-poplu jgħaddi jeħles u dan il-baħar jerġa' jingħalaq biex jaqret fih lil dawk li jridu jeqirdu lill-poplu ludi, lill-Eġizzjani. U l-poplu ludi dan kollu iċċelebrah bl-ikla tal-Eid, il-qtil tal-ħaruf. Niftakru l-istorja dal-waqt iċċelebraw f'5 xirka jekk Alla jrid. Alla jkwanta lil Mosè biex Mosè jgħid il-poplu biex kull familja toqtol ħaruf ta' sena. Ħaruf pur, nadejf, mingħajr difett. U dan il-ħaruf kellu jiġi maqtul billi jkun mixwi mingħajr ma jkissrulu l-ebda għadma. Min demmu meta jiskarnawh kellhom jisbħu bl-issopu, jgħid il-ktib tal-Esodu, jisbħu il-blajjet u l-koxox tal-bibien. Għaliex? Għax meta jgħaddi l-anġlu tal-erda, l-anġlu tal-mewt, u jara il-blata mċabsa misbuħa bid-dem tal-ħaruf u l-koxox tal-bibien misbuħejn imċabsejn bl-aħmar tad-dem, l-anġlu kellu Passover, kellu jibqa' dej. Il-kelma Passover fiex tfakkarna? Il-Pesaħ. L-anġlu kellu jibqa' dej, lejt, il-Pesaħ. L-anġlu jibqa' miexi, jibqa' sejjer, jgħaddi minn fuq il-familji Lut, jeħlisom lill-familji tal-poplu Lut mill-erda tal-Ben il-Kbir u jibqa' dej. U jerġa' jibqa' dej dan l-anġlu meta jibqa' dej minn fuq il-baħar l-aħmar jaqsmu fit-tnejn l-anġlu Passover biex il-poplu jista' jerġa' Passover mill-baħar, jgħaddi mill-baħar u jħorġ fl-Art Imwiegħda. Fejn imbagħad hemmhekk jitla' fuq il-muntanja Sinaj Mosè u jirċievi il-kmandamenti. Il-liġi li tagħmel lil dawk il-ħafna nies li kienu jiġbura flimkien poplu, taqgħadhom f'poplu. Għax jekk hemm liġi hemm poplu, jekk m'hemmx liġi hemm ħafna nies miġbura flimkien kulħadd wieħed f'kompetizzjoni mal-ieħor. Imma jekk hemm liġi li tfittex il-ġejt komuni, il-ġid ta' kulħadd, allura hemm poplu. U l-Lot kienu jiċċelebraw dan kollu fl-ikla tal-Eid kelli xorti meta kont Iżrael, għamilt sena Iżrael. Kelli xorti li nieħu sehem fl-ikla tal-Eid kif jagħmlu għall-lowm, il-Lot. U hawnhekk nixtieq illi hekk nitlob ftit l-attenzjoni tagħkom għax se nipprova ngħid xi ħaġa li maħniex imdorin nisemgħuha. Id-differenza bejn tifkira u memorjal, meta l-poplu Ludi jiċċelebra l-Eid sal-ġurnata tal-lowm, ma jgħidx qatt ma jgħid aħna nfakru meta missirijietna ħarġu mill-art tal-Eġittu, saru poplu, qasmu l-Baħar l-Aħmar, Alla tagħhom mhux hekk jgħid il-poplu Lud, mhux hekk jgħidu l-Lowd sal-ġurnata mqazza tal-lowm. Imma kif jgħidu l-Lowd illum? Jien ħriġt mill-Eġittu. Lili Alla salva mill-mewt tal-Ben il-Kbir, lili Alla ta' il-kmandamenti, lili Alla ħareġ u qassamni l-Baħar l-Aħmar, lili jien. Id-differenza bejn tifkira u memorjal tinsab fil-fatt li meta l-Lut jgħidu aħna nagħmlu memorjal, il-Lut iħossu li huma ġralhom u qed jiġrilhom dak li ġralhom missirjietom, huma llum ħaniftehmu u ħatifhmuni żgur. Ma jidrilkomx intom li l-Lot hemm kieku jkollna niġġudikaw bajnejna huma ħorox ħafna pereżempju mal-Palestinjani. Ma jidrilkomx intom li pereżempju l-Lot għadhom ifakru l-kelma żbaljata b'mod eżaġerat ix-xoah tafu x'inhi. Ix-xoah huwa l-erda u xek tal-ġens Ludi ippjanata minn Hitler fit-tieni gwerra dinjija. Kif għadhom jiċċelebrawhom dawk il-ġranet 26, 27, 28 January ta' kull sena l-Lot? Bħalli kieku ġara lilhom.
Il-Lut ma jgħidux missieri kien Auschwitz fil-kamp tal-konċentrament. Le ma jgħidux jien kont fil-kamp tal-konċentrament. Għalihom dik memorjal mhux tifkira. Mhux ifakru ġraja tal-xi ħaġa li aħna m'għandniex fil-mentalità tagħna. Imma għalfejn importanti li dejn inkunu tkun ċara qudiem għajnejna. Għalfejn importanti. Għax Ġesu iwaqqaf l-Ewkaristija fil-kuntest ta' memorjal. Fil-kuntest mhux ta' tifkira, aħna ma nfakrux. Imma aħna l-apostli miġburin imdawrejn ma' Ġesu fil-kuntest ta' memorjal. Issa nidħlu iktar fiha nifhmuha. Jien inħoss li din l-idea ta' memorjal lilna tista' tibdilna l-kollox l-idea tal-quddiesa taċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija li aħna niċċelebraw kull nhar ta' Ħadd kull jum, u speċjali il-Ħadd, il-ġurnata tal-Ħadd. Jekk intom tiftakru fil-Vanġelu li għadna kif rajna, Ġesu fil-Vanġelu ta' San Luqa b'mod speċjali, Ġesu wara li jgħid ħudu kulu danu ġismi. X'jgħid Ġesu, xi kompli jgħid? Darbtejn jgħidha San Luqa, mhux darba bħalma ngħidu aħna fil-quddiesa. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Jieħu l-kalċi, ħudu u xorbu danu demmi, jerġa' għamlu dan b'tifkira tiegħi. Il-kelma tifkira tagħna żbaljata x'aħna xi nfakru meta żżewġna 30 u 40 sen ilu. U min jiftakar b'mod sabiħ u min jgħid ara x'għamilt jien 30 sen ilu. Ma insomma, rħila dik. Aħna nfakru xi ħaġa li ġrat. Il-Lut jgħixu xi ħaġa li għadha tiġri għalihom, għadha tiġri. Allura meta l-Lut, din mhix fl-idea tagħna, forsi mhux la kemm nidħlu fija dejn nifhmuha, però importanti li nifhmuha għax hekk ma nifhmux dejn, aħna ma nifhmux kif l-Ewkaristija l-ikla tal-aħħar, l-aħħar ċena. Mhix repetition tal-aħħar ċena, mhux qed nagħmlu l-aħħar ċena oħra f'kull quddiesa, le. Imma bħalma l-poplu Ludi meta ifakkar jiċċelebra jagħmel memorja tal-Shoah 26, 27, 28 ta' Jannar ta' kull sena. Jgħid jien kont Auschwitz, anki tifel ta' 12 sena, 13 sena. Jien kont Auschwitz, mhux nannuwi, jew bus nannuwi, jien kont hemm. Din l-idea ta' memorjal. Dan jitolbu Alla lil Mosè, biex il-Lut jibqgħu jiċċelebraw l-ikla tal-Għid kull sena b'dan il-mod. Bħalli kieku mas-sekli kollha li għaddew Alla qiegħed jagħmel dak li jagħmel ma' missirijiethom qiegħed jagħmlu issa ma' kull persuna li qed tiċċelebra l-Għid matul is-sekli, matul iż-żminijiet. U dejn bidlilna l-kollox l-idea tal-quddiesa. F'dan is-sens, l-Ewkaristija li aħna niċċelebraw mhijiex allura it-tieni, it-tielet, ir-raba' replika, ripetizzjoni tal-aħħar ċena, le. Imma isemewha l-aħħar ċena kontinwata. Kontinwa. L-aħħar ċena li aħna niċċelebraw lila, dik lila. Fil-fatt, is-saċerdot ma jgħidx. Imbagħad Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu qalilhom ħudu kulu le. Is-saċerdot jgħid f'isem Ġesu ħudu kulu danu ġismi. Ma jgħidx Ġesu qalilhom biex jieħdu il-ħobs jikluh u mbagħad għax qalilhom isma' dan il-ġisem tiegħu. Le, imma jitkellem first person is-saċerdot. Allura mhix invenzjoni tal-Knisja l-quddiesa. U naraw għadek Alla jrejt, għax għadha nitkellmu ftejt aħna minn xiex. Mill-ewwel testimonjanzi l-ewwel xhieda li għandna li jaslu ħafna kmieni. Għandna l-grazzja aħna fil-Knisja li hemm tradizzjoni li tibqa' mixja, tibqa' għaddejja. Imma għalfejn importanti din il-quddiesa. Għax aħna għedna ftit ilu, għedna li aħna nafu li Ġesu iħobbna. U nafu li għandna bżonn l-imħabba tiegħu, għandna bżonn is-salvazzjoni tiegħu, il-ħelsien tiegħu, aħna kif aħna. Kull wieħed u kull waħda minna jekkux bħal x'mum minn Ċirene, jekkux bħal ċenturjon, jekkux bħal Ġuda, kollha kemm aħna.
Interessanti ħafna dak li edna l-bieraħ, dak li smajna l-bieraħ. Jekk tiftakru l-bieraħ 3 darbiet kemm il-gbarat, kemm is-soldati, kif ukoll wieħed mill-ħallelin lil Ġesu tafu x'qallu jekk inti li ben ta' Alla, inżel minn fuq is-salib, inżel minn hemm, jekk inti li ben ta' Alla, salva lilek innifsek u lilna. Imma Ġesu din ma jaqax għalija, għaliex ma jaqax għalija? Din hija l-isbaħ definizzjoni illi jagħtuha nies li huma dewwa ta' Ġesu, hija l-isbaħ definizzjoni ta' Ġesu. Salvu oħrajn u ma jsalvax lilu nnifsu. Għaliex isbaħ definizzjoni? Għax hija definizzjoni ta' min jaħseb fl-oħrajn u mhux fih innifsu. Għaliex hija l-isbaħ definizzjoni? Għaliex tiddeskrivi lil Ġesu bħala dak illi ġie fid-dinja mhux biex isalva li ġildu, imma biex jgħin, biex iħobb, biex jaħfer, biex iħenn. Ippruvaw immaġinaw kieku Ġesu kellu jinżel minn fuq is-salib x'kien jiġri. X'kien jiġri? Ejdu li intom x'kien jiġri. Kieku rid seta' jinżel minn fuq is-salib. Kieku niżel minn fuq is-salib x'kien jiġri? Kulħadd kien jemmen fih jew le? Iwa jew le? Kieku niżel minn fuq is-salib dak il-ħin filli kollu demm mhux u niżel qisu mhux xejn. Kienu jemmnu fih jew le? Kienu jemmnu fih, mhux hekk. Kienu jemmnu fih. Imma bil-forsi jew bil-libertà? Bil-imħabba jew bil-biża'? Bil-biża', jien naħseb li kulħadd kieku kien ħabbat saqaj man-naħa ta' wara u jitlaq jiġri. Kieku jkollu jidher hawnhekk Ġesu f'nofsna l-lejla hekk hawnhekk. Kieku kollha mmorru minn naħa kuntenti mena veru. Però għada kollha kemm intom terġgħu tiġu law, m'hemmx libertà. X'inti żbalja tgħid se jtabtapieli, m'hemmx libertà. U jekk m'hemmx libertà jista' jkun hemm imħabba, inti tista' tħobb il xi ħadd bil-fors. Tista' tħobb il xi ħadd bil-fors, ejdu li jew le. Ma tistax tħobb il xi ħadd bil-fors. Ma tistax tħobb il xi ħadd bil-fors. Allura Ġesu għamel din l-ikla, waqqaf din l-ikla u minn flok il-ħaruf, interessanti, minn flok il-ħaruf dan tawhom jieklu lilu nnifsu. U qallhom ħudu kulu dan ġismi, ħudu u xorbu dan demmi. Il-ħaruf ma jissemmix fl-Skrittura, però Salluqa kien attent fil-silta li qrajna biex jgħidilna li dik kienet l-ikla tal-għid. Nixtieq nagħmel l-ikla tal-għid magħkom. U hemm kelma tal-ġen f'dal-Vanġelu, tal-ġen sabiħa, tal-ġen. Aħna bil-Malti traduċejnija kelli xewqa kbira li nagħmel l-ikla tal-għid magħkom. Kelli xewqa kbira. M'għandix għalfejn ngħidilkom bil-Griek għax ninsewa, ħanipprova ngħidilkom it-tifsira vera tagħha dejn. Din il-kelma kelli xewqa kbira insibu 4 darbiet oħra biss fil-Testament il-ġdid kollu kemm hu. Tafu meta nsibuha? Tafu meta nsibuha? Insibuha f'Salluqa meta isemmi l-istorja tal-Iben il-ħali u jgħid dak kellu xewqa kbira li jiekol imqar mill-ħarrub tal-qżieqes, iftakru l-istorja. Imma dawn ma kinux jagħtuh. Immaġinaw il-ġuħ, aħna din l-esperjenza forsi illum insejnija. Ta' xi ġifieri kollok kluba kilba kbira ġo fejk biex tiekol. Insejnija forsi din l-esperjenza. Kif tkun ġo fejk? U insibuha wkoll meta Ġesu jitkellem dwar ir-relazzjoni ta' bejn il-miżżewġejn, meta wieħed jixtieq mara. Kif tkun ix-xewqa profonda ta' raġel li jixtieq mara? U Ġesu juża l-istess verb. Għal xiex jużah l-istess verb? Ejja nirriflettu f'dejta. Ix-xewqa kbira li jibqa' magħna fl-Ewkaristija. Ix-xewqa kelli xewqa kbira li nagħmel din l-ikla tal-għid ma'.
Ippruvaw riflettu naqra. Qabel kull quddisa li aħna niċċelebraw. Il-Papa ħareġ dokument eċċezzjonali sabiħ ħafna bil-Latejni traduzzjonija desiderio desideravi. Għax fil-fatt il-kelma xewqa msemmija darbtejn fil-Grek. Għandi jiena ħerqan b'ħerqa kbira. Jiena xewqan b'xewqa kbira. Ma nistax nikkontrollaha. Ix-xewqa ta' Ġesu li jagħmel l-ikla tal-għid magħna. Irridu nidħlu f'din l-imħabba, irridu nidħlu f'din il-qalb, irridu nidħlu f'dan il-moħħ li għandu interess wieħed biss li jien tkun sew, li jien tkun kuntent. Ejdu li jintom meta ssib persuna li tkun sew magħha, li kull darba li tiltaqa' magħha tħossok tintrefa, tħossok kuntent, ejdu li jien tfittixiex din il-persuna. Ejdu li jien tfittixiex. Ġesu jixtieq ikun magħna biex jagħmel l-istess magħna kif għamel ma' Xmun iċ-Ċirinew, kif għamel ma' Barabba, kif għamel ma' Ġuda, kif għamel ma' Pietru, kif għamel. Ħanispiċċa bdejn. Jien ma nafx tajtux każ. Ma nafx tajtux każ. Però ir-rakkont tal-aħħar ċena skont Salluqa. Għandkom il-ktieb, tinsewx li għandkom il-ktieb tal-Vanġelu ta' Salluqa. Tistgħu tmorru taqraw chapter 22 il-lejla. Jekk tridu tistgħu tmorru taqraw chapter 22, mhux kollu kemm qrajt, tindunaw fejn qrajt. Salluqa għandkom qassamna l-Vanġelu, mhux hekk ta' Salluqa lil kulħadd. Isimgħu kemm sabiħa. Ir-rakkont tal-aħħar ikla, ir-rakkont ta' din ix-xewqa ta' Ġesu li jibqa' mad-dixxipli, li jkun mad-dix li jkun miegħi, li jkun miegħek, li jkun magħna. Tafu biex inimaġuna u mħawra, tafu biex. Interessanti, biex tibda, tiftakru biex bdejna bit-tradiment ta' Ġuda. Ġonofsa propju. Hemm miktub lejt dak li se jitradini dbil il-ħobs miegħi fil-plat. Ġonofsa propju. Lejt dak li se jitradini. U fl-aħħar biex spiċċejna. Pietru, qabel ma jidden is-serduq, inti tkun ġa ċħatt li inti tafni lili. Kemm hi sabiħa. Din l-ikla għal min magħmula. Din il-qalb ħerqana ta' Ġesu li tkun magħna min aħna. Aħna dawk li nbijew, aħna dawk li nitraduh, aħna dawk li niċħduh, aħna dawk li fis-sija tal-prova naħarbu. Bħalma jagħmlu d-dixxipli. Imma Ġesu magħna jixtieq jiċċelebra l-għid. Lilna jixtieq iħobb. Qalbu ħerqana, qalbu taqbad bin-nar tal-imħabba għalina. Kan jiqfu ftit minuti quddiem Ġesu fl-Ewkaristija. Inħeġġiġkom biex nitolbu l-lejla wkoll għal wieħed minn ħutna l-awċejn, naħseb li smajtu Fader Fabio Attart, li ġie maħtur, ġie magħżul mill-familja Salesjana bħala huma jgħidulu is-superjur. Is-superjur. Is-superjur tal-familja Salesjana kollha tad-dinja. Huwa il-11 il-suċċessur wara Don Bosco. Il-11 il-wieħed wara Don Bosco. Jew nitolbu għalih biex il-mulej jgħinu f'din il-missjoni sabiħa li huwa tah u jew ngħaddu ftit ħin, mhux ħafna inħossu l-imħabba ta' Ġesu għalina, għalik, għalina. Jinnadurak bil-qima Alla li tinsab Moħbi hawn qudiemi
تهدوني جبيهات ليلك قلبي كلها هون في رجليك ناتي متى نحسب فوقك خسيبيني تلفيك لين لديني توما ليلك ما يهصوش إزدا بيزبريز ماينا على ما نمنوش نملي عليلنا لبنت المولي شين مو يزيد منو ملكليم تالفدي ġesu qal lil Pietru, ġesu qal lil Ġuda, wieħed ċaħdu li ħorbijew, ġesu qal lill-10 l-oħra li kollha ħarbu dan hu ġismi, ħu wkoll, dan hu demmi, ħu ixrob. Għax l-imħabba tiegħi għalikom hi wisq kbira, ma nistax inżomma. Għandi xewqa kbira, nixtieq b'xewqa kbira li nkun magħkom ħalli intom tħossu l-imħabba u l-istima tiegħi u hekk issibu lilkom infuskom. Dal-misteru arkubtejna, ejjew mela naduraw, u dim irridi ġodda, surit odma jispiċaw, bitwe min ġo qalbna nħossu, dak li sensile il-missieri nroddu liben, qalbna kollha kulti fi, lejhom għadverik qalbna, imħabitna l-fuqiti, l-ispirtu li ġej minnhom, ħajru kol xejn inqas kbir. Nitolbu u Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetilna l-fidwa tiegħek. Inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem.
Faħru l-mulejn tom ġnus kolla, sebu popli kolla. Għax kbira jitjubitu mana, u kelmet il-mulej jiddu mal dejjem. Gloria li l-missiru li liben, u li l-Ispirtu is-Santu, kif kim il-bidu issa u dejjem, u jibqal dejjem ta' dejjem.